L-Awtorità Maltija t-Turiżmu wettqet 3,000 spezzjoni ta' infurzar bejn Jannar u Lulju ta' din is-sena f'ħidma mmirata biex tiżgura li l-operaturi tal-akkomodazzjoni turistika josservaw il-liġi u jkollhom il-liċenzji meħtieġa. Dawn iċ-ċifri ħarġu mill-ħarġa tal-ħadd tal-Gazzetta Kulħadd fejn intqal li l-ispezzjonijiet saru f'diversi lokalitajiet fosthom ta' Sliema, San Ġiljan, Iswieqi, il-Belt Valletta u San Pawl il-Baħar, kif ukoll f'żoni kostali u proprjetajiet xort. B'riżultat tal-kontrolli nħarġu 14 l-enforcement notice u 18 il-proprjetà ġew blacklisted. Fl-istess perjodu fi Swieqi biss saru 574 spezzjoni. Minn dawn 171 proprjetà kienu konformi mar-regolamenti, filwaqt li 97 instabu b'xi forma ta' ksur u 24 kienu qed joperaw mingħajr liċenzja. 17 il-proprjetà oħra kienu liċenzjati bħala shortlet iżda kienu qed jintużaw għal kirjiet fit-tul. 266 każ ma kien hemm ħadd fil-proprjetà waqt l-ispezzjoni u għalhekk ġew skedati kontrolli oħra. F'kollegament ma' Paperscan fuq l-Istazzjon 1, iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu Charles Manjon saħaq dwar l-effettività ta' dan il-kontroll ikkoordinat sabiex titjieb il-konformità mal-liġi u jiġi żgurat li s-settur jopera skont ir-regolamenti stabiliti. Il-messaġġ li rrid inwassal huwa li r-regolamentazzjoni hija biex ittejjeb u tolli l-kwalità u mhux biex toħnoq in-negozju. Bl-Ingliż hemm frażi toġobni ħafna. Regulation, not strangulation. U din naħseb irridu hija l-filosofija li hemm wara dawn ir-regolamenti. Illum it-turiżmu kulħadd jammetti huwa pilastru ekonomiku. Pilastru ekonomiku essenzjali li tirrikonoxxih il-Bank Ċentrali, il-Kummissjoni Ewropea, il-Credit Agencies sal-Fitch il-bieraħ, jiġifieri ta' l-A+ il-pajjiżna u semmi t-turiżmu bħala attività importanti. Matul l-istess 7 xhur l-MTA jirċeviet ukoll 1500 applikazzjoni għall-akkomodazzjoni turistika, bil-maġġoranza jirrigwardaw appartamenti li jinkrew lit-turisti. F'kumment f'din il-gazzetta l-Ministru għat-Turiżmu Joe Etienne Bela qal li lan tal-Gvern mhuwiex li jxekkel l-investimenti jew il-kiri ta' proprjetà, iżda li jiżgura li dan is-settur ikompli jikber b'osservanza sħiħa tal-liġi. Intant il-Ministru Abela saħaq li tkabbir qawwi fit-turiżmu qed iwassal għal aktar attività fis-settur tal-akkomodazzjoni u sostna li l-prijorità hija li l-ġid maħluq jibqa' jkun akkumpanjat minn regolamentazzjoni xierqa. Il-Gazzetta Kulħadd tenniet li l-MTA mistennija tkompli ssaħħaħ il-ħidma tagħha permezz ta' programm ta' modernizzazzjoni li jinkludi għodod diġitali u tagħmir speċjalizzata l-infurzar tal-liġi.